Ek mulej Addis, halleluja, nilqawkom eżiz aħwa Maltin u għawċin għal messaġġ ieħor minn ġewwa il-Knisja, il-poplu River of Love. Halleluja. It-tfal tal-mulej imorru mal-mara tal-mulej. ħajġu rebċer qabilna dawk. Alleluja. Grazzi Ġesu. Il-lejla nixtieq nkellimkom fuq messaġġ li hemm ħafna messaġġi simili fuqhom fuq YouTube, fuq messaġġi ta' social media, hemm ħafna messaġġi bħalhom. Però għal Maltin ħassejt fl-ispiritu tiegħi li bosta Maltin ma jafux fuq dawn l-affarijiet u forsi hemm nuqqas ta' talim fuq dan is-suġġett, speċjalment mal-poplu Malti. Għalhekk eżist telespettaturi intom li ssegwu dan il-messaġġ fuq televiżjoni isimgħu sewwa għaliex jott għalik u għal dawk kollha li huma eżist tiegħek. Illum ħankellimkom, poġġili f'qalbi l-mulej, din il-ġimma kollha, daw il-aħħar 3-4, li għandi bżonn nitkellem, infatti anka qabel ta' naħseb anka x-xallada beda jpoġġili f'qalbi ma njorajta, li għandi bżonn imwassal messaġġ bil-Malti għal poplu Malti li se jiġri, x'jiġri jekk tiġi l-ħatfa tal-Knisja għal dawk li jinħatfu good news. Għal dawk li jibqaw se jiġri minnhom u x'għandek tagħmel jekk inti tisfa' waħda minnhom jew wieħed minn dawk in-nies. Għalhekk nisimgħu bir-reqqa eżis aħwa dan il-messaġġ. Għażgur ħajott għal kulħadd, żgur. Aħna qegħdin ngħixu bla dubju, bla liċken dubju, fl-aħħar tal-aħħar ta' żminijiet tad-dinja kif nafuha u tal-ħajja umanità kif nafuha u ilna nafuha għal sekli u eluf ta' snin. Id-dinja tinbidel madwarna b'mod radikali maġġel u s-sinjali fl-Iskrittura ikomplu jisseħħu kontinwament ġimgħa wara ġimgħa, laqqas iktar ġimgħa wara ġimgħa, sija wara sija. Daqshekk qegħdin qrib li aħna naraw it-tmiem ta' din il-ħajja kif nafuha. Issa, ġieli għedtilkom fil-passat, il-frażi l-aħħar tad-dinja essaċ ma teżistix. L-aħħar ta' żminijiet iva. U aħna qegħdin fl-eluq tal-aħħar ta' żminijiet kif nafu din id-dinja. U daw l-aħħar ta' żminijiet qed jikkrijaw, qed isiru iktar perikolużi u l-iktar ħaġa importanti minn dak kollu hija l-erwieħ. Għax kull ruħ hija eterna, jiġifieri ma tmut qatt, ma tispiċċa qatt. U kull ruħ hija prezzjuża għal Alla għax Alla jħobb il-popli kollha tad-dinja, imma mhux il-popli kollha jħobbu lil Alla. U ovvjament hemm ħafna li għadhom ma semgħux. Ħafna f'Malta, ħafna li forsi llum qed taraw dal-programm, dawk li intom tissegwu fuq televiżjoni, Facebook, YouTube. Ħafna minnkom forsi għadkom qatt ma smajtu dawn l-affarijiet għal dawk li intom jitkellmu fuq bl-Ingliż. U anka bit-Taljan hemm ħafna messaġġi li tistgħu tisimgħu simili ta' da li huma bl-Ingliż imma bil-Malti ħassejt fl-ispirtu tiegħi li għandi ċertu responsabilità li peress il-mulej f'dalna b'din il-pjattaforma li il-Maltin ikunu avżati, mwissa u preparati. X'inhi ħanibda minn naqra basics number one. Jiena mhux ħanidħol f'ħafna dettal, ħanejdilkom ħafna affarijiet, però mbagħad tidu tmorru tfittxuha fl-iskrittura intom għax mhux ħajkonna ċans nagħmlu vers għax jieħu ħafna ħin. Infatti aħna noffru kors hawnhekk jismu fuq studju tal-aħħar ta' żminijiet
eschatology huwa sabiħ ħafna huwa dettaljat ħafna, imma llum kull għandi huwa inqas minn sija. X'jiġri sa jseħħ sa jiġri meta isseħħ dak li bl-Ingliż jgħidulu ir-rapture. Bil-Grik rapio. To rapture li tiġi jiġifieri maħtuf. Mir-rigward ta' ħin stipulat hemm diversi views differenti. Li ħasseħ jiena nemmen 100% bażi fuq l-iskrittura li ħasseħ. Views ta' timings varjaw, però l-importanti hija li inti tkun lest. Tiġix illum, tiġix sena oħra, tiġix Settembru li ġej ftit jiem oħra kif qed jgħidu bosta. Jiena li nista' ngħidilkom xejn impossibbli. Xi darba tidisseħ. U skont bosta profeti, anka profeti ta' stoffa li għandhom rekord tajjeb, dini għal-ġenerazzjoni li ħanaraw rapture. Jiġifieri, hemm ħafna minnkom il-pensjoni minnhom x'ħadoħduha. Fil-każ irranġaw xejdulhom il-job center jew mal-gvern biex ibatulek iċ-check paradise. Jiena ftit snin ilu kont ngħid li naħseb li l-pensjoni ma narajix. Mhux jekk tibqa' d-dinja ħanara f'isem Ġesu Kristu u ngħix ħajja twila mimlija frott u naqdi lil-mulej. Imma minħabba li dejjem fl-ispirtu tiegħi ħassejt li r-rapture qed toqrob. U hemm xnijat serji ta' mhux ġast xnijat li r-rapture hija qrib ħafna ħwa. Ħafna. It's a matter of days now. Issejna mill-mod ma jseħħ xejn. Xorta idin qrib. Xorta idin qrib. Mela l-ewwel nett inti li qed tisma' u li inti qed hawn preżenti, kun żgur li meta jseħħ din l-imbirka rapture għax din rapture għall-Kristjani għax ħaġa sabiħa. Għax Ġesu jiġi fi sħab, id-dinja ma taraħx, il-Knisja ġifieri il-poplu Alla vera li huma mimlija biż-żejt, preparati jinħatfu għal żwieġ. Aħna anke jekk inti single xorta ħad iżewweġ. Ġifieri tħawlux raskom, taqtawx qalbkom, b'xi mod ieħor ħajkollok tiġ. Però dal-messaġġ huwa messaġġ u dak kollu qed jiġri madwarna li l-mulej bħal speċi ta' qisu qed jgħid, Knisja, poplu tiegħi, qumu mir-raqda. Qumu mir-raqda, u nixtieqkom tisimgħuni sewwa minn qalbkom. Nemmen li ħafna Kristjani fi knejjes Kattoliċi, Protestanti, Ortodossi, Evanġeliċi u oħrajn huma reqdin. Huma aljenati u nifhem għax illum madwarna ċirkondati b'ruxma ta' tant affarijiet anka mhux bil-fors ħżiena jistgħu jkunu tajbin. Li jaljenawk ħafna, joħdulek ħafna attenzjoni. Il-ġimgħa l-oħra jiena tkellim fuq messaġġ ikkalla jrid il-mulej tina opportunità tkellmu iktar fuq il-qima lejn Alla, qima vera lejn Alla, l-iktar forma bażi ta' qima tfisser li tkun qed tagħti attenzjoni. Ħafna minnkom, ħafna Kristjani, l-iktar qima li jagħtu għal dan smartphone. Għax dan iktar li jagħtu attenzjoni. Issa tgħidli ma pastor jiena nkun qed nara videos Kristjani, nifhmek għax jiena wkoll nagħmilha. Imma trid toqgħod attent. Trid toqgħod attent. Naf li l-ħajja biżi. Ma trid toqgħod attent għaliex ix-xitan ma jiżvijakx mill-lum għal għada. Jiżvijak ftit, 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 ftit. Allura il-mulej mhux qed jgħidlek biss wake up, li smajnija kemm il-darba, imma xi kultant ġieli inti u jien nagħmilha ta' spiss. Idoqlok l-alarm u terġa' titfieq u tibqa'
Naħseb dan mhux biss wake up call, imma it's a shake up the bed call. And get off your booty. Minn hemm. Inqala minn hemm. Amen. Fil-ktib tal-Apokalissi kapitlu 3, vers 10. Marru hemm? Apokalissi 3. Tal-li jint ħarist it-talim tiegħi, mela mhux li inti tkun smajt biss. Aw Malta, il-maġġoranza, mhux il-maġġoranza, b'mod assoluta Maltin semgħu b'Ġesu, right? Sa 23 sena jiena kont smajt b'Ġesu, ma kontx intqajt ma' Ġesu, ma kontx nafu li Ġesu naf bih bħalma kont naf Michael Jackson. U kelli iktar posters ta' Michael Jackson milli ta' Marija u ta' Ġesu. Konna għad nimitax Michael Jackson, illum żgur mhux ħanejdilkom kux konna nagħmel kif nimitax. Għax taħarbu. Għax ċertu mossi ma jmorrux għal-Kristjani u l-qasġu knisja. Ma kont nimitax. Wara ftit żmien beda jimeta lili għax il-kulur tiegħek. Smajt riċenti li sab il-mulej l-aħħar ta' ħajtu salva. U nuħu pjaċiru nifraħ ferħa kbira li salvat, grazzi Ġesu. Għax nemmen li bħala artist, għal-kem għandu xasam Michael Jackson għandan massaċ. Ma peress li semmejti għal dawk li għandhom jintom fans ta' Michael Jackson u tħobbuħ. Mandi ċekwan ta' Michael Jackson, nħobbu, nixilu kull ġitu, jek li salva vera, nifraħ iktar. Amen. Imma, mux bis li tkun smaj taħwa. Imma bħalma jidinna Ġesu. Il-bnidem għaqli huwa dak li sema l-kelma u mari wetta il-kelma. U dak jiġi mix-xiebaħ mal-bniedem li benadaru fuq il-blata. Amen? Jiġifieri u inti Malta llum ma wħadd li ma samax, speċjalment Maltin. Aw forsi xi barranin illum il-ġurnata qed jistennew lilek biex tgħidilhom, imma l-Maltin kollha semgħu. Mela tal-li int ħarist it-talim tiegħi Ġesu qed jgħid dwar is-sabar jien ukoll inħares lilek mis-sija tat-tiġrib li ġejja fuq id-dinja kollha, mhux fuq il-Knisja, fuq id-dinja kollha. Biex iġġarrab lil dawk lil kull min jammar fl-art. Dalwaqt niġi żomm sħiħ f'dak li għandek biex ħadd ma joħodlok il-kuruna tiegħek. Iċċaqlaq, irranġaw għana. Ix-xitan jiġi bħal ħallil biex jisraq, joqtolu jkisser. Jiena nemmen fis-sigurtà eterna, eternal security, imma wkoll nemmen fil-għażla libera. Nemmen li avolja jena Kristjan, għad l-għazla li nażel Alla ma ħadelix. Xorta għad nażel, xin nirrit, jena jekk rrit. Irtum baħnan, imma jekk. Nista nħalli l-għaddu jisraq li dak li għandi. Mux għax dam izbal, tax izbal kullħat jgħamlu, imma li jinti tibqa fl-izbal, u li jinti twebbes rasek, għax unbat ma tibqa izbal ta' għoddim Alla, jekk unbat iġi rebellioni. Nishtiqna t-tfissija ta' mħabba, minn dawk li kapaċi jisimawa, li jridu jkunu għom li biex jgħilqawa. Kwalinkwa tip ta' rebellioni, inda minna instantanjament. Ixini. Dal-waqt niġi jgħid Ġesu, żomm sħiħ dak li għandek biex ħadd ma joħodlok il-kuruna tiegħek. Dina din il-ġimgħa bdejt nisma' x'qed jgħidu profeti, x'qed jgħidu oħrajn. Però xi tliet xhur ilu, out of the blues, kelli ħolma li ma kontx qed nisma' messaġġi jew videos jew naqra fuqha fej mod ċarissimu smajt leħen il-mulej jgħidli rapture is almost here. Biss.
rapture, kważi hawn. Xikla ċurilu. Issa dal-li daw l-axħar fitjiem, qed joħorġu bosta profeti, madwar id-dinja, qed ikun hemm bosta turrun qed ngħidlek, mhux bosta, turrun ta' tfal li qed ikollhom viżitazzjonijiet minn il-mulej u ta' tfal jorjom ir-rapture li tfal. Turrun ta' madwar id-dinja, da? Tfal. Taf xejn l-iskrittura u li fl-aħħar żminijiet il-mulej isawwa bl-ispirtu tal-la taħ fuqhom u tfal tagħkom jaraw viżjonijiet u jipprovedizzaw Atti 2, 17, 18. Jiġifieri mhux il-qasba biss qed iċċekkċek, kull qasba qed iċċekkċek naħseb bħalissa. Inkunu għaqlin li aħna nisimgħu u li narbel qalbi li nkun ippreparat. U ħanejdilkom kif tkunu preparati għalkemm din mhix knisja li qed ngħidilkom xi darba fis-sena dawn l-affarijiet ta' spiss nisimgħuhom. Imma importanti wkoll ħanejt biex għal dawk li intom illum qed tiżżofjattaw bija. Il-bieraħ ċempilli xi ħadd u ħaseb li offendini b'daqsik. Għax beda joffendi l-Ġesu. Ċempluli, anonimi, għax ikunu cowards, x'ikunu cowards. Sawa, msieken, apparti msieken, omja u indannati. Sawa, imma jkunu cowards ukoll. Sawa, imma b'sarta, kun għanu, u beda l-ewwel ta' parsijiet jiġi l-fellowship, mbagħad beda ta' parsijiet u t-nejluma, u għet minnhom qas kien jaf jitkellem bil-Malti. Sawa, ġifieri qas jaf jitkellem sejja u għazeb wara, jida jiżżofjatta b'Ġesu Kristu. U għet għarja ħażrin. Għat jiġi żmien, ma tiżżofjattax iktar da. Però il-mulej ħanin. Kemm int qajt ma' nies jgħidu li passer tgħix kemm kont nidajlek lilek jien. Għalhekk kemm bierek? Please tiqafx tidajli. Għax Ġesu għamel prinċipju li għal kull ħaġa ħażina li int tagħmilli, Alla jsarraf li fġid. Hekk jgħid tal-Vangelo ħin. Imberkin intom meta xiex. Jinsultawkom, jajrukom, jippersekwitawkom imħabbismi mħabba l-Vangelu. Kemm għandi nies jippersekwitawni? Kif naf? Għaxin imbirek. Meta xi ħadd joqgħod jiġġieled, joqgħod jgħidilkom kontra Gordon John Manxe fuq il-Facebook, għamlu li pjaċir, twaqfuhx. Tgħidux il-mara biex ma tinkwitax, imma ma ninkwitax. Jien ngħidulhom thank you tal-attenzjoni. Grazzi tal-attenzjoni. Meta n-nies jitkellmu minn warajk, għax huma warajk. Meta inti topic, għax you're in the top. In-nemus ma jattakkax id-lam, jattakka d-dawl. U jinħaraq bid-dawl sess li ju stess jattakkaw. Għed nejdilkom onesta, mux għed niblafja, twaqfu għomx u tirrispondu għomx. ħaġa waħda intinkom permessi sta tirrispondu għom. Fissem il-Pastor Gordon John Manxe, grazzi, kompli sejjer tiqafx tal-attenzjoni, nirringrazzjaw. Taħx taqbes għalija, mux veru, x'nakra ċe sewa, kif taf. Għallijom, għet birkuni. Il-min ma tafux, ma semmiħx. Min semmini, għaxa segwini. Grazzi tal-segwini. Titlifx messaġġ. Imma ma nixtieqlek l-ebda deni minn qalbi qed ngħidlek nixtieqlek kull ġid. Għaliex hawn minnkom hawn ġiettu li kemm konni dajlek u kemm konni batek il-ħass. Għalhekk inħobb is-salad. Mbagħad il-mulej messek u ġejt għandim tu salvajt. Grazzi Ġesu. Halleluja. Halleluja. Tiftakru għadik id-diska? I'm H-A-P-P-Y. Tiftakru għadik id-diska? Dak għal minnu naqra. Tiftakru għadik id-diska?
I'm HAPP. ġifieri I'm happy. I am happy. I'm happy and blessed in Jesus' name. Amen. Mela, eżi saħwa. Intom jina u inti, ovvjament biex inti tiġi maħtuf, tkun salvat, imwilet miġdid, mux tal-isem, imma qed tgħix vera fi Kristu. Mux qed ngħidlek li għax ma tagħmel żball, għax kulħadd jiżbalja u niżbaljaw bil-ħsieb, niżbaljaw bil-kliem. Mux qed ngħidlek ħadd joqgħod żbalja għax kulħadd jiżbalja lil. Sewwa? Li żbaw li min, imma affarijiet li forsi noqsu li nagħmlu għandna nagħmluhom ma nagħmluhomx. Imma jekk inti ssir konxju ta' xi ħaġa, iqaf indem u tkomplix tagħmilha. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar id-dnub minn kull att ibedek mill-mulej. U ma tistax inti tgawdi l-aħjar li Alla għandu għalik u inti tgħix f'ħajja permissiva, permissive will of God. Il-ħajja perfetta li hija li tgħix ikkonsegrat id-dedikat għal Kristu. Dak l-aħjar mod. Sewwa? Il-mulej ma jridx parti minn ħajtek, jrid ħajtek kollha. L-ispirtu, il-ġisem u r-ruħ. Il-ħsieb, il-fom, tkellimna fuq il-fom il-weekend li għadda, dan l-sin jagħmel ħafna dannu. U l-ewwel ma jagħmel dannu huwa lilek innifsek. Mura qra ġagbur tlieta. Lilek innifsek. Jiżvijalek ħajtek. Għal dawk li jkunu baqgħu ma ġewx maħtufa, Ġesu ħajjiġi morru fl-ewwel Tessalonikin ħalli naqrawha flimkien għax forsi intom teħdux for granted naf li hawn minnkom daw l-affarijiet ta' fuqhom bl-ammen u tajjeb li niftakruhom. Imma wkoll żommu f'moħħkom ikun hawn il-ġodda u aħna għandna pjattaforma li Malta madwar Malta ħafna jsegwu dawn messaġġi. U jalla da jkun l-iktar wieħed li segwit ħalli n-nies isalvaw. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 4, skrittura li intom ħafna minnkom familjari miħħa. Mela, ħanibda minn vers 14, l-ewwel Tessalonikin 14. X'inhi din l-imbirka rapture? Tista' tgħidilha jekk minn flok tgħidilha rapture, tista' tgħidilha il-ħatfa tal-Knisja. Il-ħatfa tal-poplu tal-Alla. Issa. Fuq bażi ta' eżempji li Ġesu tagħna, number 1 għandek il-parabola tal-bidwi u taż-żerrija li fuq dak il-prinċipju Ġesu jorina li mhux kull min jisma' bil-fors salva. Għandek bosta nies semaw u reġettaw u għandek bosta nies li semaw mhux kollha raddew lura l-ammont ta' frott li setaw u kellhom il-potenzjal li jroddu lura. Dak Luqa 8, Mattew 13, sewwa Mark 4, mbagħad għandek Mattew 25. Il-parabola li hija storja Ġesu jagħti eżempju ieħor bħalma jitkellem f'Apokalisse kapitlu 3 fejn Ġesu jippreferi li jiena u inti nkunu jew kisħin jew naħarqu. Infatti vera, ġeneralment fis-sajf jiena u inti niċorbu mħabba sħana tazza kiesħa, ma tmurx jixrobaw. La taħraq u laqqas fietla. Ġeneralment fietla skomda. Fix-xitwa tuħu tazza te sħuna. Għalkemm jiena nieħu tazza te sħuna anka fix-xemx tiżreġ għax inħobb it-te. Dik hija l-unika droga wara Ġesu li għandi. Meta provajna qtaħħa, ġismi beda jwerżaq. Ma insomma, dak mhux ġnub. Sewwa. Imma meta inti tħares lejn dawn, Ġesu iwissi kontinwament li aħna li ngħidu li aħna ta' Kristu, aħna rridu nkunu vera ta' Kristu. Tħallax vera ta' Kristu ba' perfett, perfett ma' ħadd minnkom. La pastors, la apostoli, la profeti ħatmu perfett. Sewwa, imma li qalbek tkun vera għal-mulej u inti vera tħalli qalbek tmexxik tobdi lil Kristu. Qed niftehmu? Amen.
Mhux qed ngħid li l-opri tiegħi jisalvawni, far from it. Amen? Imma inti s-siġra tarafa minn xiex. Il-frottu. Sewwa? Halleluja. L-ewwel Tessaloniki 4 vers 14. Jekk aħna nemmnu li Ġesu miet u qam mill-imwiet, hekk ukoll Alla jiġbor miegħu lil dawk li raqdu f'Ġesu. Dan ngħidulkom fuq il-kelma tal-mulej, jiġifieri aħna, għalina l-Kristjani, li nkunu għadna hawn ħajjin fil-dan il-ġisem, meta Ġesu jiġi, ma marrux qabel dawk li jkunu raqdu, mela hemm sekwenza. Għaliex il-mulej innifsu mal-kmand, mal-leħen tal-arkanġlu u tromba ta' Alla, jinżel mis-sema u dawk li jkunu mietu fi Kristu jqumu l-ewwel, ġifieri, dawk li familjari, aħna għandna membri River of Love tiġa din il-ġenna. Dawk ġisimhom ħajqum kif Ġesu jiġi. Di xi ħaġa li jiena u inti naħseb ma nistax nimmaġina totali, ta' għaliex jiena qed nipprova nimmaġina li dawk kollha li huma Kristjani li mietu f'Malta, f'Malta għawdex, li kienu Kristjani mhux bil-forsa jiġu River of Love, sewwa, li kienu vera ta' Kristu jħobbu l-Ġesu jimxu ma' Ġesu. Daw, jiena u inti, waqt li qed jqumu mill-mewt u mill-ġottabut u mill-ġol-qabar, aħna nkunu għadna naraw da kollu. Jiena naħseb xut minnkom ħadkunu ħaditulaw miegħhom għax kif taraw dawt qalbek tmut. Sewwa? U speċjalment il-dak li kellek ittieħ iqum u taħseb li ġej għal dak li għandek ittieħ. Sewwa? Immaġina inti qed tara da kollu qed iseħħ quddiemek men. Sewwa innaf tara xi ruxma ta' Kristjani. Kif ħaj jidher da? Kif ħaj jidher? L-ewwel daw ħajqumu. Mela Ġesu ħajaftaħ fil-daw l-ewwel u aħna udjenza qed naraw daw ix-show kbir. Ma nafx hekk qatt ħsibtuhom daw l-affarijiet intom? Sewwa, daw iqumu l-ewwel. Kif itumu jqumu u ħajinħatfu fl-istess moment, jew ftit sekondi wara ma nafx, imbagħad aħna li nkunu għadna ħajjin, li nkunu għadna hawn ninħatfu magħhom fi sħab biex niltaqgħu mal-mulej fl-ajru. Smajta din? Ħanaqralek vers 15 nerġa'. Dan għadkom fuq il-kelma tal-mulej ġifieri aħna li nkunu għadna hawn ħajjin mal-mulej mal-miġġa ma mmorrix vers 14. Hekk ukoll Alla jiġbor miegħu jew nkella iġib miegħu lil dawk li raqdu f'Ġesu. Meta Ġesu ġej fi sħab, diġi li qed nħobb ngħidha, meta Ġesu ġej fi sħab, u jiena u inti hemm ċans serjissimu naraw dan iseħħ quddiem għajnejna, ħadd tkun xena glorjuża tal-bliħ l-ebda blockbuster video mu kapaċi jagħmilha. Għaliex ħanaraw il-maħbubin tagħna li mitu fi Kristu. Mhux Ġesu biss ġejjin turraw miegħu biex jiġbru il-Knisja li hemm fis-sema. Efesin 3:14. Ħa tiġi tiltaqa' mal-Knisja li hemm fuq l-art. Sewwa, issa imma il-Knisja li hemm fis-sema ġejjin ukoll biex jieħdu dak li ħallew warahom. Ġisem. Għax bħalma ħobb ngħid, Alla ma jaħli xejn. Amen? Alla ma jaħli xejn. Imma ovvjament dak il-ġisem hom glorjus. U jiena u inti li nkunu għadna ħajjin f'dan il-ġisem, dan il-ġisem jinbidel f'ħakkatajn, f'tabtipatajn, jinbidel f'ġisem glorjus. Amen? U ninħatfu miegħu fis-sema. Jiġifieri hawnhekk importanti di mhux id-dinja taraħ. Id-dinja li ħatara hija now you see, now they see you, bang! Now they don't. Jiġifieri xi ħaġa sopranaturali letteralment ta' barra minn hawn. Sewwa? Mela vers 17. Imbagħad aħna li nkunu ħajjin, li nkunu għadna u ninħatfu magħhom fi sħab biex niltaqgħu mal-mulej fl-ajru u hekk nkunu dejjem mal-mulej.
għamlu l-qalb il-xiċin dan il-qalb. Ixi dan huwa xi ħaġa li raw inti għandna nirħeġġu. We're looking forward, this is an incredible thing. Ja xi ħaġa tal-ġed, men. Li raw inti nħatfu. Sa make sure li inti vera ta' Kristu. Amen? Ħafna Kristjani għandhom professjoni imma m'għandhomx konvinzjoni. Faċli ngħid jien ta' Kristu, imma int għandek konvinzjoni li lilek tbiddillek id-deċiżjoni u tiddeterminalek id-deċiżjoni kollha ta' ħajtek. Alla vera biss u biss jara l-qalb, aħna naraw il-frott. Jiena ma nistax nġuddikalek qalbek, imma nara l-frott. Sewwa? Issa naf, mhux qed nippretendi frott perfett, imma nara li inti siġra qed tagħmel frott tajjeb. Naf, tifhem, Ġesu xebaħna ma' siġra. L-ewwel Tessaloniki kapitlu 5. Issa hemm vers f'Mattew kapitlu 24 fejn dal-aħħar smajt ċertu tal-in fuqu u vera tissemma fil-ktib tal-Levitiku kapitlu 23 sa 25 fejn Ġesu juża l-istess prinċipju fejn jgħid li dan il-jum u din is-sija ħadd ma jaf fuqha l-anġela liben u l-ħlief il-missier. Issa din sertat xi ħaġa naqxej għalija din ġdida. Li din hija l-unika ġurnata li fil-festi kollha tal-Lut hija l-unika ġurnata li l-Lut ma kinux ikunu jafu, ħlief xi jumej ftit sigħat qabel setgħu jkunu jafu għax ikunu qed jistennew il-qamar. Għalhekk allura Ġesu dak il-kuntest dik hija idjoma ludija. Dik mhix teoloġija, dottrina. Hija idjoma li Ġesu qed jgħidilhom lil-Lut għax mal-Lut kien jitkellem. Li din ġurnata dan il-jum ħadd ma jaf ħlief Alla l-missier. Għaliex mhux ovvja. Għax inti ma tistax tkun taf minn sena qabel. Ma tistax tkun taf minn ara ċertu festi oħrajn iva. Imma di ma tistax. Dritt tistenna l-istaġuni kif ħajoperaw qed tistennew li jidher b'ċertu mod il-qamar. Allura jkun jafu biss xi ftit sigħat jew ftit jiem qabel. Issa, ma nafx jiena bħalissa bil-grazzja talla u għall-glorja talla u bis-saħħa biss tiegħu. Inħossni preparat. Issa mhux ippreparat għax jiena tajjeb u għax jiena tnejx ħajja qaddisa, d-dusija tiegħi mingħajr Kristu ma tiswa xejn. Sewwa minħabba fi Kristu. Imma f'qalbi m'għandix nuqqas maħfra għax importanti din ċavetta. Sewwa m'għandix l-anżej tal-ħadd nixtieq il-ġid minn mill id-deni nitlob għalihom ta' spiss. Sewwa ħafna minnhom battalihom biex nerġgħu nirrikonċiljaw nagħmlu l-affarijiet sew xi minnhom qalu li I've moved on. God bless you. Bye bye. Sew. Ma nemminx li Kristu hekk irid għax nemmen li Alla jrid dejjem rekonċiljazzjoni. Imma jiena minn naħa tiegħi bħalma tgħid fil-ktib tar-Romani għamilt il-parti tiegħi. Simple as that. Issa ma ngħidlu inti issa ngħidlu I moved on. I moved on ġifieri għala bibi minnek daqshekk. Il-patt kisser. Imma dak jaraw huma sa. U dak għalhekk inti Alla ma jżommokx kontabilità x'jagħmel ħadd ieħor, Alla jżommok kontabilità x'tagħmel inti. Jekk żbaljajt jien, Alla lilek ħajżomm kontabbli mhux lilek. Make sure li ma tiżbaljax int. Jekk żbaljajt inti titlob l-Alla tindem u maħfra, u hemm maħfra li grazzi Ġesu Alla huwa għani fil-ħnina kbira tiegħu. Amen. Hallelujah. Hemm maħfra li. Thank you Jesus. Amen. Okay. So, istisimgħu l-ewwel Tessaloniki kapitlu 5. Dwar il-ħin u żmien l-aħwa m'għandix bżonn nikdbilkom. Issa sew. Intom tafu sewwa li l-jum il-mulej jiġi għall-arrieda bħal ħallil bil-lejl. Meta kulħadd jibda jgħid, u hawnhekk mhux qed jgħid għall-Knisja kulħadd, għad-dinja. Slim u mistrieħ. Dak il-ħin stess bħallu ġieħ fuq mara li tkun waslet għall-ħlas tiġi fuqha mal-arrieda l-erda u ma jaħolsux f'xejn. Kemm hawn nisa kontu pregnant. Meta ġi l-baby kif ħasejtkom? Għara ġi, xejn tagħmel int?
Ara, da minn fejn ġi? Xaħat minnkom nisamiltu għek. Le, isimawni. Kontu tafu li bejwet u uħor 9 xhur. Għaw minn 9 xhur naqra. Għaw naqra inqas minn 9 xhur. Jekk kont bħali 10 xhur. Għax kont komdu. Sawa? Iġifiri immaġina. Dak ġej fid-9 xhur. Għadba għalli ġari ieħor, toqgħod ċaġġilni. Iġifiri, hemm ġurnata partikolari. L-Alla jgħid, il-ġurnata eżattu si eżatt ħadd ma jafa. Sakemm ikun wasal iż-żmien. U l-poplu tiegħi ħajkunu jafa. Baby. Nafu li bejwet u ieħor 9 xhur. Imma jakkux 9 xhur u jumej. Jew 9 xhur u satej. Imma bejwet u ieħor. U dittu tkun tasal viċi, toħx tgħidli wasal meta dak fl-ewwel xahar, ġunut li ħadej. Ma nkunux, ma jdu nkunu raġenevoli, nkunu nafu li wasal biex vera jitwieled. Jidher. Tifhmu? Għall-Knisja dan mhux misteru, għad-dinja huwa misteru. Amen. L-aħwa intom mintomx fid-dlam biex jum il-mulej joħodkom għall-rida bħal ħallil. Sanna f'dejd. Mela qabel kienet jirreferi għad-dinja. Dak ħajħodhom għall-rida. Għalija u għalik. ċaddin xom. Naħseb ġej. Naħseb wasal. Jista' jkun li wasal qrib ħafna iktar mi qed nirrealizzaw. U minn flokada ħafna minnkom tqumu għax-xogħol tqumu fil-glorja. Għax il-loġieħ ta' tqala qed jiżdied ħafna, u qed jinxtam. Il-mara tiegħi tgħidli jaqgħu għamilt il-fwieħa. U meta nkun inten mur inħażel. Għaliex? Għax kif nidħol id-dar, jew ħireġ id-dar, ħaxxomni. Ixxom il-preżenza. Aħna nxommu l-preżenza tal-mulej. Anka fil-lat soprannaturali, anka hawnhekk mhux l-ewwel darba xammejna il-preżenza tal-mulej ir-riħa tar-roses. U ġiri xammejt ir-riħa ta' xi ħadd ieħor minnkom. Ġeneralment mhux ir-rose, ix-xewk. Nibda nxomm ix-xewk. Amen. Vers 4. L-aħwa intom m'intomx fid-dlam biex jum il-mulej jieħodkom għall-rida bħal ħallil. Intom il-kollu liet id-dawl u liet il-jum. Aħna maħniex u liet il-lejl, lanqas u liet id-dlam. Għalhekk m'għandniex norqduha bħal l-oħrajn, iżda nisru u ngħixu bil-qies. Kull ma tgħidilkom hija għejxu preparati. Inti m'għandekx għalfejn tkun ippreparat dak iż-żmien, jekk inti dejjem tgħix, ippreparat. Għalhekk inti l-Iskrittura tgħidlek u din importanti, għax jiena nemmen u nemmen bis-soddi. Saqsitni oħt il-ġimgħa fuq għadi. Għalhekk il-kelma tgħidlek. Jekk inti taf li inti għandek, anzi laqqas sejtek, sorry. Mattew 5:24. Jekk inti u tella l-offerta tkun taf li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, l-offerta tiegħek ma rridix qed jgħidlek Alla. Mur ranġa l-ewwel ma' ħuk, imbagħad tella l-offerta. Jiġifieri laqqas jekk inti m'għandek xejn kontra tiegħek, jiena m'għandix ngħidlek pastor. Jiena lek battalik jiena x'jien għandix ngħidlek. M'għandix ngħidlek bro. Bro, jisman. Għajn intaqgħu għal-kafe nitkellmu. M'għandix ngħidlek. How loving hux. Jiena mhux qed ngħidlek li inta nirja. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek kinti jekk hu jaf jew hi taf l-Iskrittura, taf li hi hu obbligat
qudiem Kristu li jrid intaqa' miegħek u jirranġa l-affarijiet. Dik mhix għażla, dak kmand. U l-offerta tiegħek qabel ma tkun għamiltu ma tiswix quddiem Alla. Moħħkom hawn Kristjani għax ħafna jmorru l-infern imħabba nuqqas ta' maħfra ġenwina. Faċli ngħid I forgive. Taf kemm l-Iskrittura hemm hu fl-Iskrittura fejn jgħid jekk inti ma taħfirx tnub il-ħadd ieħor u jgħidlek kif. Għax aħna faċli ngħidu hija ħfirtlu. But I moved on. Immaġina ti tkun Kristu int, hekk jagħmel mulej miegħek. Tkunx imqarraq, imma jekk trid, you're free biex tkun imqarraq. Għax min jorqod bil-lejl. U min jisker bil-lejl. La darba ħna ulit il-jum ejjew ngħixu bil-qies nilbsu l-kurrazza tal-fidi u l-imħabba u l-elmu ta' din istattama u ta' salvazzjoni. Insomma, mbagħad jgħidlek għax Alla ma żilniex għal adab. Imma biex niksbu s-salvazzjoni permezz ta' Ġesu Kristu li meta lina sabiex sew jekk inkunu nisru u sew jekk inkunu rieqda meta tiġi ngħixu ħaġa waħda u ħaneġ ħaġa oħra x'li tiġi fi ħsibi. Hawnhekk hemmhekk ara wieħed. T-shirt isfar. Jaf li nħobbu, imma importanti xed li l-bir il-ġimgħa l-oħra jew ġimgħatejlu. Kemm ilek tiġi browa? Kemm? 13, 14, 15 sena? Kemm? Ejna ma 15 sena. Il-mulej birku u għadda minn ħafna affarijiet. Ma għalli xi ħaġa, importanti ħana saħħa magħkom? Nagħti glorja lil Alla, mhux bis-saħħa tiegħi sewwa. Għalli pastor, għalli inti vera ħadd paċenzja bija. Għalli vera ħadd paċenzja bija. Vera ħadd paċenzja bija. Għax kien naqra mqareb. Sewwa, u kien hemm oħrajn minnkom ħadtu paċenzja bih. Imma hawn min jaqbadha f'ġimgħa, u jekk taqbadha f'ġimgħa li jaħjar. Hawn min jaqbadha f'sena, u hawn min ikollu bżonn 15 sena biex taqbadha. Imma jgħidli inti meta jaqta' qalbu minnek Ġesu? Issa fejn fin l-Iskrittura l-Bibja li jiena u inti naqraw ta' x'tgħid? Anke jekk jiġi hu kull jum 77 darba kull jum, il-lista kemm tkun fitt. Mhux tiġa tkellimna, mhux tiġa ntqajna. Until you fix it, it's not done in the sight of God. And I know this makes many Christians, many pastors, many leaders, many apostles, many prophets, many the praise and worship people, many everyone nervous. Because it requires submitting to God. ħanilkom kemmu kbir il-mulej. Nagħti glorja lil Alla. Fil-ġisem jien marret nagħmel xejn minn dan. Bħalkom. Imma dil-ġimgħa il-mulej ringrazzja Alla sajjar li paj tajba jisimha humble pie. Ġieli kiltuha humble pie? Minħeġġiġkom tmurru tiklu waħda. Imqar felli kull-jum. Und għajt ma xi ħadd li kellna ħafna argumenti u ġlied. Intqajna, tkellimna, ħfirna lil xulxin u bkejna flimkien. U toqla telqet. Was it easy? No, but I guarantee you, it's much easier to live without that than to live with that. Dak li jrid Ġesu.
Għax faċli jgħidlek, le ħfirtlu. Ġesu għallek kif tittaħfer. U għed ngħidu dal-klim għaliex jekk int ma ħfirġ vera fuq l-awtorità tal-kelma tal-la qed tirriskja ma tinħatafx. Titkun arusa mimlija biż-żejt, mhux bil-qatran. Meta tobdil il-sidek, l-ewwel persuna li jiġi meħlus huwa int. Amen. Grazzi Ġesu. Ħana oġġel naqra, għax weħilt. Ma naħseb kienu punti, naħseb il-mulej, mhux naħseb il-mulej jirdi joħroġa mhux vera. Għax jekk aħna resqina r-rebċer, taf tgħid li skittu gruf ma tew ħamsa. Ħenjin dawk ta' album safja. Għax dawk biss jaraw il-mulej. U f'Romani 12 minn vers 14 il-qudiem, jekk inti għandek l-anżita, qalbek mhix safja. Jekk inti għadek palla fil-vojt, titfa' l-valenu, qalbek mhix safja. Jekk inti għadek tiggossipja, qalbek mhix safja. Jekk inti fuq jipprova jirranġa miegħek u minn flok parlajt fil-vojt, qalbek mhix safja. U nippruvaw ngħixu Kristjaneżmu, copy and paste. And we think, it's okay, I don't mind. Oh no, you better mind. Għax qoddim għala tidder b'qalb safja. Jekk inti persuna li tispiċċa tiqafaw u tibqaw wara l-ħatfa, ħana nagħmilek kuraġġ. Number 1, it's not over yet. Għalik. Taqtax qalbek għalissa. Għad baqalek ċans wieħed biss. Għad baqalek ċans wieħed biss. Titlif ġak il-ċans wieħed. M'hemmx it-tieni wieħed. Number 1, għal kollha li jibqgħu hawn, ħanejdilkom x'ħajjiġri f'din id-dinja. ħatara ħanejdilkom x'taraw, x'ħajsir. Ajruplani jaqgħu mis-sema. Karozzi jaħbtu f'xulxin. Ferroviji jinqalbu minn fuq ir-railroads. Vapuri jisplowdu jaħblu ma' xulxin. Kumpaniji jalqu. Id-dawl jinqata'. L-ilma jinalaq. Biex tixtri il-basics tal-ħajja, irid ikollok marka tal-Antikrist. Biex titma' il-baby tiegħek il-ħalib tal-baby u l-ikel tal-baby, trid tieħu il-marka tal-Antikrist li tfisser is-salvazzjoni għalik issa, it's over for eternity. Għall-eternità. Għal dawk li ħajibqgħu hawn. U jekk inti ma tieħux il-marka, ħajkollok tpoġġi rasek fuq taħt giljottina. Aħjar titlef rasek fiżikament milli titlef għall-eternità fl-abissi tal-infern, ruħek għall-eternità. Ħajkoll jekk kumbat inti kun bajta hawnhekk wara r-rapture. Għax qabel ir-rapture għamilt li rittint. Qed li rittint. Iġġustifikajt ir-ribellion, id-diżubbidjenza, nuqqas ta' maħfra u l-anżita.
Id-ġustifikajta milek. Id-dizordni kkawżajt konfużjoni. Samt familji, samt knejjes, u ġustifikajta. Ħan wissik fil-sem Ġesu Kristu. Indem issa. Għax jek tindem wara rapture, għandek ċans is-salva, imma trid bati ħroxija ta' dbatija ta' turment kbir. U l-iktar pjaċi li jista' jagħmlulek hija tawlek rasek, għax ma tħoss xejn. Tal-biża hija jekk jaqbduk u jibdew qaċtuk u jqaxruk biċċa ħaj. Jew isamruk imsiemer biċċa. Fajnejk, ftaħt id-dwiefer ta' subajk. Jorbtuk marblu arwin f'nofs ta' raħal. Għax int Kristjan. U jisfurzawk, mux, forsi inti dejlina kapaċi. Ftakkar għal min għandek it-tfal. Jekk għandhom ċertu età u qabsu ċertu età li issa huma konxi ta' 8 snin, tiġa konxi. Jekk ta' 8 snin raġet tal-Kristu, miegħek ħajkun qed ibati. U inti tbedda tara l-uledek ibatu, jiġi torturati miegħek. U inti tiġi sfurzati kollok tuħu l-marka tal-bima li l-Bibja tgħidlek żgur min joħodha qatt fl-eternità ma jsalva. Qatt. Ir-reżisti jekk inti bqajtaw, Alla ma telqekx u Alla ma abbandonakx. Alla xorta jħobbok u waqt li jetaw, jekk inti titolbu, xorta ħajjejnek. Għaw min jgħid li l-Ispirtu Santu jitlaq, I'm sorry, ma nemminx fija dik it-teorija, għax huwa impossibbli, għax huwa omnipreżenti. Però ħajkun hawn ukoll għallima folots. Id-dinja ħad tibda tippriedka li l-aljeni ħatfu bostanix biex id-dinja tkun aħjar. U l-aljeni jeżistu vera. Li huma jiena nemmen bħal ħafna li huma taħlita ta' dawk li n-nefelim u l-ispirti ta' n-nefelim id-demonji li l-lum kullimkien li aħna nkeċċu minn nies minn ġewwa River of Love. Biex inti tixtri u tiekol ħajkollok tiġi sfurzata tiruħek lid-demonju lill-Antikrist. L-alleanza tiegħek tittatija lill-demonju. Fil-ktib tal-Apokalissi kapitlu 7 minn versi 14 tgħidlek li wara li jkun hemm ir-rapture ħajkun hemm nies li jsalvaw waqt ir-rapture. Number 1 ħajkun hemm 144,000 ludi li Alla ħajimmarka li ħajkunu rġiel lut. Markati bl-Ispirtu Santu ħajjiġu persekwitati, u mbagħad fil-Iskrittura kapitlu 7 tgħidlek u kien hemm ħafna li ħarġu miż-żmien ta' dbatijiet fuq din id-dinja wara l-rapture. U nemmen u bosta oħra jemnu li ħajkun hemm nies li jkunu salvaw waqt ir-rapture. Mhux waqt ir-rapture, waqt li r-rapture tkun maħuda, immaġina inti għandek Kristjani. Number 1 kemm darba tilkom hemm knisja mbarra ħafna kbar minn River of Love. Jissejħu Kristjani li ġew għala bibhom minn xtejt il-Bibja u l-pastor. U minn għal-jom li it's okay, basta nemmen fil-bambin, u nemmen f'Ġesu jiena ma tagħmel li trid, mela ma tistax temmen f'Ġesu. Għax iskrittura ma tistax tgħidli, ma tikim kien il-libertà tgħid li inti temmen ħaġa u tagħmel li trid. Jekk inti Ġesu vera sidek, ma tistax laqqas dritt wieħed m'għandek tagħmel li trid. Għax issa sidek Ġesu. Meta inti tgħidlu sidi bħalma qallhom Ġesu fil-waqa, għaliex tgħiduli mulej u ma tagħmlux dak li ngħidilkom jien, għax il-kelma mulej mhux biss tfisser Alla u mhux fisser sidi, ifisser li issa int proprjetà tiegħi. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek fl-ewwel Korintin kapitlu 6 vers 19 u 20 u l-ewwel Korintin kapitlu 3 minn vers 16 sa 18, ma tafux li ġisimkom mhuwiex tagħkom. Ma tafux li ħajdek mhijiex tiegħek. Mela glorifika l-Alla b'emilek, glorifika l-Alla b'ġismek, glorifika l-Alla butek għax hawn ħafna nies ħajkollok ruxma ta' flus u tex kemm ħajkollok xton fuq wara li tiddi rapture. Għax Alla tiegħek jismu euros.
Imma jekk inti bqajtaw waqt li qed tisma' lili u dan il-ħmar, xorta Alla ħajkun miegħek jitolbu issa, mur aqbad Bibja u jibda kula u bda taqra t-Testament il-ġdid. U sejjaħ l-isem ta' Ġesu u għejdlu jsalvalek ruħek. U anke jekk jippersekwitak ma jimpurtax, l-iktar li tista' tiġi persekwata dan huwa 7 snin il-massimu. That's it. Għaxu bad Ġesu marru wara 7 snin jiġi mal-Knisja kollha tiegħu glorjuża wara li nkunu għamilna 7 snin parti, halleluja. Il-tix tal-ħaruf niġu fuq iż-żwiemel miegħu bħalma tgħid fl-Apokalissi kapitlu 19 u niġu u ħanamlu battalja. Għalkemm il-battalja ma nafx eżatt x'battalja ħnamlu, għal Ġesu kull Bibbja tgħidlek kull ma jagħmel ħajatas u d-demonju u l-Antikristu d-demonju kollha tiegħu jiddiżintegraw. Ma nafx battalja dik. Għaxek t-iskrittura dejlek, b'nifs wieħed joqtolhom kollha. Ġifieri ma nafx tibqa' battalja. Għaxu! Fejn mar l-Antikrist? Hekk tgħid l-iskrittura vera, tieni Tesalonikin kapitlu 3. Kapitlu 2. Imma dawk li ħajibqgħu hawn mhux bil-fors ħajsalvaw issa marret il-Knisja. Għaliex? Għax l-iskrittura bħalma tgħid it-Tesalonikin, it-tieni Tesalonikin kapitlu 2 vers 9 sa 11 u sa 12 tgħidlek li number 1 il-qerqa jiżdied. Immaġina l-qerqija taw bħalissa aħseb wara meta l-Knisja tkun mittieħda. It-talim falsi għat issa diġaw. Imma l-manual issa, grazzi Ġesu, għandek opportunità biex kien trid. Tista' tiftaħ il-Bibja mingħajr ma tiġi persekwitat, speċjalment f'pajjiżni bħal Malta. Tista' tiġi l-fellowship, tista' tadura lill-Alla, tista' tgħid mulej użani waqt li jetaw. Meta jiġi waqt li tiġi rebxer, issa tittinħeba. Tibda tfittex bħalma tgħid l-Iskrittura, it-toqob taħt l-art u tmur tinħeba taħt l-art u fl-arien. U titkabbar il-ħass u l-pastar tiegħek. U titkabbar il-patata tiegħek. U tittaħleb il-baqra tiegħek. Għax biex tixtri, il-Bibja tgħidlek li ħadd mingħajr il-marka ma jista' jixtri u jbieħ. Mulej ħenna lina min jibqgħu min jibqawnek mux festa ta' jkollu, anke jekk it-teorija forsi tal-ewwel 3 snin u nofs paċi u għena, għasir namel 3 xhur jew 3 ġimatek jew 3 sijatek, aħseb wara 3 snin u nofs hekk il-minimu. Ngħidlek hekk għax hemm min jemmen li it-tribolazzjoni l-kbira ma tibdix mill-bidu. L-ewwel ikun hemm ħafna paċi, ħafna enti taqaf il-gwerra, għalhekk imbagħad nista' nifhem għaliex ħafna lil Antikrist ħajarħaw Alla u kulħadd jibda jobdih. Għax issa ġab il-paċi fid-dinja, kważi kulħadd jixtieq għana sebjin. Imma Ġesu ma ġabx il-paċi fid-dinja, Ġesu ġab il-paċi fid-dinja tiegħek. F'qalbek. Għax Ġesu qal jien ma ġib biex inġib il-paċi, jiena ġej biex inġib xabla. U l-ewwel xabla li inti tiġi mifdi biha tissejjaħ Bibja. Il-kelma qaddisa tella. Amen? F'Mattew kapitlu 24 minn vers 40 sa 44. Tgħidlek dak il-jum ikun hemm 2 fl-jalqa, wieħed jittieħed u l-ieħor jibqa'. Ikun hemm 2 fuq il-bejt, wieħed jittieħed u l-ieħor jibqa'. Ikun hemm 2 fis-sodda. Wieħed jittieħed u l-ieħor jibqa'. U jekk tkunu 2 irġiel, 2 lintkom tibqgħu. U jekk tkunu 2 nisa, 2 lintkom tibqgħu. U jekk tkunu poġġuti mhux meżżewġin tibqgħu 2 inhom ukoll. Min uħobbok jgħid il-verità, jekk ma trix ismagħha, mur isma' l-gideb, ħajdulek dak li tittisment. L-news imbagħad jinfaqa' daw kienu n-nies ħżiena li ttieħdu, issintom it-tajbin. Il-mulej Alla tiġri warajk u anke jekk tinħataf wara tinħataf il-Knisja, int li bqajt hawnhekk ma waqafx jiġri warajk għax sal-aħħar nifs, anke sal-aħħar minuta tal-eluq ta' dawk is-7 snin ta' tribulazzjonijiet kbar li d-dinja l-Bibja tgħidlek qatt ma raw tribulazzjonijiet bħalhom.
tal-biża. Immaġina ma jkunawx dak li kienet ifaqfu. Il-Bibja tgħidlek fl-ewwel Tessalonikanżin kemm dak li kienet ifixklu waqfu u jibblokkjah il-Knisja. Nemmen jien mhux l-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu huwa omnipreżenti. Il-Knisja kienet twaqfu, aħna d-dawl tad-dinja, l-Ispirtu Santu ma jistax jaħdem jekk aħna ma ħnixaw, imma l-min isejjaħ ismu Alla mhux ħabbandonaħ, bil-fors għax ħajkunu kapaċi jsew salvaw. Kif tista' salvak ma jkollokx l-Ispirtu Santu? Imma l-Knisja vera tiġi meħuda. Mbagħad dak il-jum il-Knisja ta' River of Love tiġi mifquwa bin-nies. Fejn hu l-pastor? Jiena minix wieħed minn 144,000 sa fejna fi. Għalet ngħidlek għalhekk għax dawk biss ma ħajpaw. U dawk li ħajsalvaw matul iż-żmien. Ħudu li ħsiba wara insaw. Halleluja. Ivalla jgħinek. Jekk inti bqajt, jekk inti tara dan il-video illum u seħħet ir-rapture u bħalma tgħidu ħafna ftit jiem oħra baqa' u hemm raġuni interessanti għaliex qed jaħsbu ħafna ftit jiem oħra baqa' skużawni. Interessanti. U tagħmel sens imma għalija tista' tiġi llum. Amen. Halleluja. Ftakar, jekk tgħaddi minn dawk is-7 snin ta' tribulazzjoni fejn jkun hemm persekuzzjoni tal-Kristjani, ma tistax tikol li trid, ma tistax toħroġ, ma tistax issifer, ma tistax bih. Immaġina, fil-COVID-19 kellna precursor. Il-mulej kien qalli, precursor, this was, onestament qed ngħidilkom il-mulej li l-ispirtu tiegħi kien qalli, this is a precursor. Immaġina kif ġara fil-COVID-19 dak is-sentej, imma għal 100 darba oħra. Mux tabxej il-mulej jgħidlek, mur irranġa maħuk mal-ajr, u mux irranġa moħtok mal-ajr. Għamel l-affarijiet sew. Jekk għandek vera l-imħabba u l-biża tal-la, ma tkunx qed tpoġġi ruħek fil-periklu. Imma x'weġġani, int weġġajt il xi ħadd. Bħalma tittaħfer int mhux ukoll xi ħadd ieħor jaħfer lilek jekk mhux l-istess persuna. U jekk m'hemm ħadd li għandu jaħfer lilek, il-mulej lilek ma ħafellekx turrun. F'dak iż-żmien ħajkun hawn gwerra mondjali li maħniex il-bot minnha. Bombi nukleari, kull imkien jisplodi. Anke jekk ma tiġix bomba nukleari Malta. Number 1 jekk tiġi waħda Malta no more. Waħda biżejjed. U t-tieni, anke jekk ma tiġix Malta, mela taħseb inti l-atmosfera fuq id-dinja jekk ikun hawn bombi nukleari ħadeq bħal-istess. L-arja tinbidel, l-atmosfera tinbidel, l-exis li ħajtilgħu fl-arja kollu ħajinżel fuq id-dinja kollha. Blaċtu. Mux tabxej il-Bibja tgħidlek li ġilda tagħhom fl-Apokalissi tkun titqaxxar isa għandek il-pesta? Dak iż-żmien ikun qed jerġa' jinbena, jekk ma tkunx diġà nbena, it-tielet tempju u l-aħħar tempju li fih ħajdħol l-Antikristu jipproklama lilu nnifsu jien Alla. Il-moment li għamel hekk il-lut ħawfuli grazzi mulej, ħafna minnha jinfetħulhom għajnejhom u jafu li da ma jkunx Alla. U jibdew jikbu jqattaw sidilhom. L-immissjaw il-ħatfa tal-Knisja rreġettaw il-Messija li ħabbhom. U mitalihom. Mbagħad wara 7 snin isir il-ġudizzju mondjali, globali għal dawk kollha li jisimhom ma kienx miktub fil-ktib tal-ħajja. U l-Bibja tgħidlek jinfetħu ħafna kotba li jirrepreżentaw il-ħajja ta' kull individwu. Tiegħi u tiegħek mhux ħajkunu hemm nirringrazzja Alla, Sidi Ġesu Kristu li salvani u fdini. Għaliex? Għax inti m'intix ħadd ixed għalik innifsek huwa Kristu li jiġi għalik għalhekk ismek huwa miktub fuq ktib tal-ħaruf tal-la. M'intix ħadd tmur bil-ktib tiegħek quddiem Alla ħares.
il-gwerra bejn Russja, l-Ukrajina, l-Amerika, l-Ewropa, iċ-Ċina, Nord Korea, l-Iran, Izrael. Terz tad-dinja. Ara kemm hawn nisma' dwarek illum. Wieħed minn kull tlieta ħajkun mejjed. Taf il-battalja u l-gwerra li dħla fiha d-dinja. Terz tad-dinja ħadd tmut. U nemmen jiena minħabba l-infejn ħadd tkun ġejja l-gwerra, nemmen li ħajkunu viċin tagħna. Wieħed minn kull 3 persuni ħajkun mejjed dak iż-żmien imut. U l-pija ħajkollhom ħajja miżerja, diffikultuża ħafna. F'dak iż-żmien dak is-7 snin ħajjinfirex u ħatiġi mitfuqa fuq id-dinja żewġ tipi ta' korla. Il-korla tad-demonju għax jaf li żmien tiegħu qasir u l-korla tal-ġudizzju tal-Alla fuq id-dinja li reġettaw il-libnu. Għallima folots jizvijaw ruxma ta' nies. Dak li ħajsir. Int, sakemm għadek ħaj, ebda jdaġa qalbek. Da żmien ħajaddi, imma l-eternità ma taddiqat. Da żmien ħajaddi, imma l-eternità ma taddiqat. Mela mhux ħan immissja, anke kħambati, anke kħan sofri, imma 7 snin jgħaddu. Anke jaqtawlek rasek, anke jaqtawlek idejk u saqajk u kollox. Dak kollu ġisem, kollu trab. L-importanti li ruħek tkun is-siġillata għal Kristu. Halleluja. Dak iż-żmien ukoll ikun hawn iż-żewġ profeti. Hawn min jgħidu żewġ profeti u hawn min jgħid iż-żewġ xhieda. Jistgħu jkunu profeti u jistgħu jkunu żewġ popli, ma insomma, li jkunu qed jagħtu xhieda tal-Vanġelu. Dak li inti għandek tagħmel illum tistenni x'għada biex tagħmlu. Għaw ħafna li qed jisimgħu dal-messaġġ il-mulej ilu jiġri warajk, mhux ħanejlek x'xeba jiġri warajk għax nkun qed nikdeb Alla ma jiġbax jiġri warajk. Alla ma jrid il-ħadd li intilef. Alla ma jaqta' qalbu qatt minnek, anke jekk mort toqgħod l-Alaska minna li ħataħrab il-Alla, Alla jassibu muku. Alla mhux ħajqaf jiġri warajk, Alla mhux ħajaqta' qalbu minnek, Alla mhux ħajlek issa ġejt dejjaqtni. Alla ma jgħidu dak li ma jgħidu dal-bniedem jgħidu mhux Alla. Halleluja. Illum ħantik parir, Romani kapitlu 14, vers 14, morru hemm. 27. U ħan nispiċċaw u ħan nitolbu. Dan huwa messaġġ ta' mħabba. Jekk inti Kristjan, kun Kristjan ġenwin. Kristjan perfett ma jeżistix, imma almenu ġenwin. Kun fidil. Biex meta tasal qudiem sidek jgħidlek, well done my good and faithful servant. Not well done my good and perfect servant, mu ħajda l-ħadd ħabbix ħassek. U għad biss kien hemm perfett għall-eternità kollha. Amen. Halleluja. U bil-grazzja salvati mhux bil-opri. Imma ma nistax ngħid jien salvat u mbagħad naġixxi u ngħix kif irrid jien, inkun qed nitħaq biha nnifsi mhux balla. Halleluja. Romani 14 aqrawa miegħi, vers 14. Għax jien naf u minn dan jien żgur fil-mulej Ġesu li xejn ma hemm imniġġes minnu mnitz nifsu. Ma jekk xi ħadd jidillu li xi ħaġa mnitsa. Minuta. Mela, skużawni. Vers 16. Tħallux it-tajjeb li għandkom tkun ta' gaġun ta' kazbir għalik. Is-saltna tal-Alla mhijiex jekk kollu xorb. Imma ġustizzja u slim u grazzja fl-Ispiritu Santu. Halleluja. Grazzi Ġesu. Romani Gloria lilek Abba Msir. Mur fiktib ta' Kolos Efesin. Efesin 4. Vers 25. Warbu minkom il-gideb u għejdu l-verita wieħed li ieħor.
Għax aħna membri ta' xiexin, tinkurlaw imma tidinbux. Tħallux ix-xemx tejb fuq il-kolla ta'kom u tatux il-wissa l-xitan. Iqis il-ħallil ma jisraqx aktar imma jaħdem bl-onesta bidejh biex ikun jista' jgħin lil minu fil-bżonn. Ebda kelma mhux xierqa m'għandha toħroġ minn fommok imma kliem sewwa li jedifika skont il-ħtieġa, kliem li jagħmel il-ġid lil min jisimgħu. Tniktux l-Ispirtu Santu talla li fih intom is-siġillati għal-jum il-fidwa, imrar, saħna, korla, tajjir, ajjad, dan kollu warbuħ minnkom u kull ħażen ieħor. Kunu twajba ma' xiexin, kun ħennu għal xiexin, aħfru lil xiexin, kif? Bħalma Alla ħafellilek fi Kristu Ġesu. L-ewwel Korintin, kapitlu 6. Kliem li l-Kristjan dat jgħidu l-mulej. Il-grazzja ma tatinix, ma Alla ma tanix il-grazzja biex namel l-irrit. Alla tan il-grazzja biex ikoll is-saħħa. Namel l-irritu. X'man il-grazzja m'għandix saħħa. M'għandix il-kapaċità. Jiena u inti m'għandix il-kapaċità tagħna fina biex ngħixu għal Alla, m'għandix il-kapaċità. Kieku għamilni qabel ma sibni għal Ġesu, ma sibna Ġesu. Imma bħalma tgħid Galatin kapitlu 2 vers 20. Jien ġejt issalat ma' Kristu. Imma mhux iktar biex mhux iktar jien ngħix imma Kristu li jgħix ġa fija u jgħix fija. U del-ħajja li se ngħix dan il-ġisem ngħixha bil-fidi għal dak li ħabni u tajlilu nnifsu għalija. Jiena u inti ma nistgħux ngħixu ħajja Kristjana mingħajr l-Ispirtu Santu. Forget it. Vers 9. Ma tafux li l-inġusti ma jirtux is-saltna talla? La titqarqux la ż-żinja, la l-idolatri, la l-adulteri, la l-effeminati, la l-omosessuali, la l-ħallelin, la r-rajba, la skarja, la assisa fuq in-nies, assisa fuq in-nies, dnub ikraħ fil-ġisem ta' Kristu, la l-ħattafa, ma jirtu s-saltna talla. U minn daw intom kontu xieħud. Immissa tnaddaftu, tqaddistu, ġejtu ġustifikati fi semżidna Ġesu Kristu u fil-Ispirtu talla. Amen, halleluja. Illum, ħanilkom xi ħaġa ibsa. ħanedilkom xi ħaġa ibsa. U jiena nkun qed nagħmel dak li Alla jrid. Issa dak affarijiet tiegħek x'tagħmel biha. Imma jiena ħanagħmel dak li Alla jrid. Number 1, jekk inti għandek xi dewwa li għalik huma dewwa. Jew weġġawk jew weġġajthom, irranġa magħhom qed ngħidlek bis-seta ngħidlek, irranġa tagħhom. Tix taħseb li ħajlek Ġesu. Immaġina x'jekun Ġesu x'jgħidlek. Speċjalment m'għandhom qed ngħid tissejħu aħwa fi Kristu. Saħseb ħajl. Ftakar li tidu tkunu tnejn, intkom tnejn tidu tkunu l-ġanna, tak jaġobkom. Birak lil min weġġek, mux God bless them ta'. Birikom minn qalbek. U birikom ma jfissirx li ġifiri mulejati għom Mercedes, jew xi Rolls Royce. Birikom għabli Alla jiftulhom għajnejhom, iradbilhom qalbhom. Jixelilhom il-bozza. Ting! Ibgħatilhom messaġġ. Oħt, brother, itolbok għajn intaqgħu għall-kafè. Mhux biex toqgħodu tgħidu fuq il-passer jekk jogħġbok. Għalkemm tista' tgħid fuqi kemm trid, imma inti tkun tidneb. Jew fuq oħtok jew fuq huk. X'hemm bejnietkom? Xfarrak, x'kelli set ir-relazzjoni ta' bejnietkom. Bħala Kristu, fi Kristu f'dak li aħna ġisem wieħed. Aħna poplu ta' patt. Naf li faċli dak salidek, faċli. U dak li ħafna jridu jisimgħu aħsel idejk. Dak mhux ħajisma', dik mhux ħatisma', xorta li tagħmel, ismani. Wara kollox mhux qed jgħidlek, inti ma tista' tisforza l-ħadd jagħmel xi ħaġa. Inti Alla kull ma jrid tagħmel il-parti tiegħek biss. Għamela minn qalbek, għax Alla jafek kux vera minn qalbek jew le. That's it. Qabel inti ċempel oħtu dejlek ma nix naf. God bless you. It's fine. No problem. Jiena mulej għamilt minn qalbi il-parti tiegħi. Issa, berika, għax ovvjament wis probabbli mhux qiegħda sew il-fatt li qed tkellimni hekk. U jekk mhux qiegħda sew, mhux biss miegħi. Mhux qiegħda sew miegħu. Jew mhux qiegħed sew miegħu.
أغفر بحال ما كريستو غفر لي. أمين. يلو كل ما ترى ده المساج وتيجي لي باسرين مسيات الربشة أيتونك أو أتفتشوا الكريستياني أتفتشوني بيش يقتلوني بيش يتورتراوني لتفالتي أيتش كما تبوا لي أو من السكولا وتوجهوا وما تتوه من البوم وما نساش مرانت البوليسية شكموا البوليسية هاي سفورتساوني بيش نوخ الماركة سيح لسم تجسو هو الاسم اللي يخدم بالقوة على الانترنت كلها. اندم لي رجعت تايتو الكريستو ما تكلك الشانس ما سمعتش منه ما تكلك الشانس معلوم أتبقى لك شانس أتبقى لك شانس والمولاتك القوة بيش ما تبزاش من الموت كل حد باشي راسه. أرا ما تمرش تيخو شي ماركة فوق جبينك يو فوق ايديك يمكن ما هموت بالجوع موت بالجوع وسالفة pero الله يستاهل بروفدي لك لك يقول يطلبوا طلبة مياي سوداو كل اللي انتم معه بريزنتي وسوداو اللي انتم فرسي ده المساج تسمعوا ورا اللي صار الرابشة تاخدوش بتشاي ديتا لا ترنتا ما تسبتشات يا طويلة خفنا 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 وترون تا تورمنت بالذات تورتوري ما يسبتشاو عت لك يا الريالتا من الكريستو انتم ليلكم تلعبوا بالسيخاتاكم وشي دربة هنقدر للملايين شي دربة هنبدأ نمشي الملايين شي دربة هنبدأ نقرأ البيبيا شي دربة هنبدأ نجي الفلوشيب. You better do it quickly عشان ما تنجبق لك هي هنطلبوا في يمكن سبيرتو سانتو هنا بيش داك اللي هنطلبوا هسه يجي فيرا من قلبنا عش بحال ما تيتنت مولاي دا البوبلو بشوفتيه يقيمني ما قلبه البوت مني عمل قط ما تيتك فوقنا مولاي فوقي دي الطلبة يدا وراي من قلبك لسه قديش جراتسي ابنك جسو اغفر لي مولاي فين قصدك أعطيني الصحة باش نكون كريستيان جنوين من غيرك ما ينكباتش على شيء وما عندي الصحة مولاي من غيرك يندايف انتاف لي ندايف ويناف لي ندايف سبيرتو سانتو هو الحياة هي اغفر لي تكمل دربة بروكراستينايت ما سمعتش اللحن ديالك ما بديتكش ما ريتش نتلف مولاي انفادي لي حياتي اللوم اللي سمعت المساج يطلبك مولاي في السيتواسيون اللي نقيات اللي ما نستاش ننقلى منها تاع الذنوب عيني باش ننقلى منها مولاي دور السيتواسيوني الكوزة شي حاجة باش ننقلى من دي السيتواسيون مولاي ننسى فيها انت تعرف شنو فرسي ريلاتسيوني ليلكم في المكين ما تفلتيش في الذنوب فرسي ريلاتسيوني لله ما توجبوش مش نتكلم بين كوبيا مرة وراجل متزوجين نتكلم ريلاتسيونيات اخرين لله ما يابروفاش يو انت تعيش حياة سسوالي ترقط مداك ومديك يوم الأول ما تدس في البورنوغرافية ما تنراش اللالة بحياتك ام الجبورية ام الأروغانسة
أمي راسي يبسى. داك اللي انت سمعت الليلة قبلي ليلك الربياك عشان لا تتشالنجيا مرة اتيينك الله مش كنت اتياك الله يخبك المولاي يخبك عليك جسويني هيدا جسويني سالفاني veramente كون السيد تاعي كون السلفاتور تاعي نمن لجسوع لبنت للهاي اغسلني بالدم قديش تياك مولاي اغفر لي فين قصدك فين عندي بظن الرنجة هايتي عيني مولاي نغفر للمين وجعني نغفر مولاي للمين وجعني أبا مسيح الرستورة في حياتي داك اللي سرق للشيطان جسو مولاي تياي ولا تياي لما انت متالية فوق الصليب فالمست الموت والقوم انت يا كنت سلفايتني يا كنتي يا ترى ده المساج ورا لسخة الربجة من حتفة كنيسة وانت بقايتها ويدسبيتشيك المولاي يغفر لك ما أعطاش قلبه منك عدوتي يجي وراك من قلبك هيدا الطلبة وراي يدلو مولاي grazie اللي تعطينا دان التشانس لشورت نستن نكون سالفات عيني باش ما نميلش راسي عريدة الانتيكريست عريدة الديمونيو جسو يجري روحي في ديك عيني باتلانجتياك مولاي باش عينوني باش في دان الزمين تا تريبولاسيوني فوق دين الارض ينا نكون بصحتي ما نعطاش قلبي نيت على كل فورمة أليانسا تالانتي كريست مولاي عيني باش نسيب شنيكل باش نسيب شنلبس نسيب فين يكولي الرفوجة تياي ساكامينا نجي عندك مولاي عيني اغسلني بالدم تا كريستو السجل لاني بالسبيرتو قديش تياك ينا نيت لا للانتيكريست لا على السكيمة الديمونيو نيت إيفا ليلك جسو تنظرت المولاي تياي المسيا تياي الري تياي الله تياي الخروف تلا ينا تياك مولاي عمل مني داك لترتين تزعني سكمادني فوق دين الدنيا الجلوريا تياك مسيح grazie اللي سمعتني اللومين سالفات السجلاني مولاي بحال ما تايك السكتورة اللي داوك اللي كانوا وعرفوك عند السجل لايتهم السجلاني اللوم بالسبيرتو تياك مش شي ضربة في القريب ينا جاي عندك مولاي ليلك كل جلوريا وتفهير في اسم جيسو كريستو امين هللويا grazie مولاي نقوم وقهوة مساج نقرا مش بحالة الصوت ولا ما Are you okay boys? حطوا بيجي تعلمتوا شي حاجة بزايتوا شو نقرا طيب بزايتوا It's healthy فيه أما السكتورة تقولك تبزاوش من لادو ابزا من داك ليه يستيدفلك سو جسمك وروحك تبزاش بالديمونيو كنت دا كريستو داك اللي يعمر فيك اللوم هو حافر كبار انكلوس من الانتي كريست من داك اللي في الدنيا امين هاللويا عندك شيء تسكى من فخر الله للمياه بيا هاللويا أين نقاسوا الله بدنا ديسكا هاللويا نهججكم باش تجوا الطلبة أخوة عادة
اللي نهجدكم باش تكونوا على الفيلوشيب هذا عودش في السبت فلاشية جوا الآلة. نهجدكم إذا مالتين تكونوا هناك نهار السبت على المساج سبيشالي. هاليلويا ونسبرينساو البريزنس دال سبيريت قديس ديالك مولاي. Amen. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ.